l-Apostlu Pawlu sikwit jatina is-sinifikat tal-mewt ta' Kristu. Waħda minnhom tinsab fil-tieni epistola lill-Korintin kapitlu 5 fejn wara li jgħid li Kristu miet għal kulħadd biex dak li jgħixu ma jgħixux aktar għalihom infushom, imma dak li miet għalihom u reġa' għamu. Imbagħad ikompli jispjega u jgħidilna illi kollox hu minn Alla. Ġifieri l-opra tas-salvazzjoni hija l-opra tal-Alla li rrikonċiljana miegħu innifsu Ġesu Kristu u tagħna l-Ministeru tar-rikonċiljazzjoni. Jiġifieri Alla kien fi Kristu u rrikonċilja d-dinja miegħu innifsu bla ma għaddilhom ħtijithom. U qiegħed fina l-Ministeru tar-rikonċiljazzjoni. Issa mela aħna ambaxxaturi ta' Kristu. Qisu Alla qiegħed jitlobkom bil-ħniena permezz tagħna nitolbukom f'ċih Kristu kunu rikonċiljati ma' Alla. Għax lil dak li ma raf ebda dnub, ċoħe Kristu, Alla għamlu biex kun dnub għalina sabiex aħna nsiru l-ġustizzja ta' Alla fih. Pawlu qed jippreżenta lil bniedem bħala għadu ta' Alla. Fatti fl-ittra l-Kolossin ukoll jgħid li aħna darba konna edewwa ta' Alla bl-opri żiena tagħna. Il-bniedem bil-ħsieb, bil-kliem u benilu jagħti prova ta' kuljum illi lil Alla ma jridux. Alla hawnhekk jgħidilna ħal inizjattiva u dan huwa il-Vanġelu, il-bxara tajba illi Alla rresaq lil bniedem. Il-bniedem jaħrab minn Alla, Alla jfittex il-bniedem, Alla jsib lill-bniedem, Alla jdaħħal, jintroduċi lill-bniedem lura f'xirka miegħu permezz ta' Ġesu Kristu. Kollox hu minn Alla illi irrikonċiljana miegħu innifsu f'Ġesu Kristu. Ġesu Kristu huwa l-mezz, huwa il-medjatur illi jaqgħad lill-bniedem ma' Alla, Alla mal-bniedem. Pawlu qed jgħid li aħna il-xogħol tagħna huwa li dan l-emil ta' Alla li Alla wettaq rikonċiljazzjoni, hija rikonċiljazzjoni storika illi seħħet diġà fuq il-Kalvarju, din ir-rikonċiljazzjoni aħna inxandruha lin-nies in ġenerali sabiex huma ikunu rikonċiljati mal-Alla. U ċoħe, Alla ħadem ir-rikonċiljazzjoni tagħna. Però issa aħna jeħtieġ illi nilqawha. Il-pagament sar, aħna rridu naċċettaw dak il-pagament għan-nom tagħna. U ċoħe, Kristu hu Salvatur, hu s-Salvatur tad-dinja, però nista' ngħid li huwa s-Salvatur tiegħi personali. X'ġara fuq il-Kalvarju eżattament? Lil dak li ma raf ebda dnub għaliex Kristu huwa perfett, bniedem perfett, bniedem mingħajr ebda falliment morali. Alla għamlu biex ikun dnub għalina. U għalhekk Ġesu fuq is-salib għajat lajta ta' disprament, għajta li wkoll għajta ta' fidi fl-istess ħin. Meta lil Alla qallu Alla tiegħi, għalfejn abbandonajtni. Ġesu kien iġorr id-dnub tal-bnedmin. Ġesu kien mobbi bil-ħażen tagħna, Alla għamlu biex kun dnub għalina sabiex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. U hawnhekk allura naraw skambju, naraw exchange. Ġesu ħa fuq il-ħażen tagħna sabiex Ġesu jagħtina il-ġustizzja tiegħu, it-tajjeb tiegħu, il-perfezzjoni tiegħu, illi bisna sabiex aħna nkunu preżentati b'mod aċċettabbli quddiem Alla. Kif għattilkom fl-ittra l-Kolossin Pawlu għandu ħsibijiet simili. Fejn jgħid li Ġesu ġab isliem, ħadem isliem permezz tad-demm tas-salib tiegħu u ħabbeb il-weġġ kollha miegħu nnifsu bih. Sew dawk li huma fl-art kemm dawk li huma fis-sema. U intom li darba kontu imbedin u edewwa f'ħsiebkom bl-opri żiena issa irrikonċiljakom. Il-Kristjan jista' jgħid b'ċertezza jien rikonċiljat mal-Alla, jiena ħabib mal-Alla. Aktar minn hekk jiena wild ta' Alla. Jiena ċittadin ta' smawiet u da kollu dovut minħabba il-sakrifiċċju
uniku ta' Kristu illi effettivament ineħħi id-dnub. Palma infatti qal Ġwan il-Battista meta raħ miexi u ponta subaħ lejhu qal araw dan huwa l-ħaruf tagħna, dan hu illi jneħħi id-dnub tad-dinja. Il-mistoqsija tiegħi hi waħda sempliċi. Inti rikonċiljat m'Alla, inti mħabbeb m'Alla, inti paċi m'Alla. X'qiegħed tistenna? Dur lejn Kristu wara fih is-Salvatur adekwat, is-Salvatur illi kapaċi u ċertament jeħilsek id-dnub.